Il-linja nazzjonali tal-ajru KM Malta Airlines ħabret l-iskeda tas-sajf għal din is-sena bi kważi 8,000 titjira u 19 rotta madwar l-Ewropa u l-Mediterran. Fi stqarrija l-linja spjegat li matul din l-iskeda se topera medja ta' 262 titjira fil-ġimgħa b'total ta' 1,340,000 siġġu waqt li ħabret li se terġa' tibda topera titjiriet lejn Tel Aviv mis-27 ta' Mejju kull nhar ta' Erba' u Ħadd. Sa dan it-tant se jiżdiedu titjiriet addizzjonali nhar ta' Tlieta filgħodu lejn Brussell, nhar ta' Ħamis wara nofsinhar lejn Londra u servizzi mġedda bejn Malta u Katania. Intqal ukoll li l-użu tal-ajruplani fil-flotta kollha se tkun medja ta' 12 siegħa kuljum fl-istaġun li jirrifletti l-operazzjonijiet effiċjenti mfasslin biex jimmassimizzaw il-kapaċità filwaqt li jżommu standards għoljin ta' servizz. Da minbarra sħubijiet ma' linji tal-ajru oħrajn li se jkollhom żewġ titjiriet kuljum minn u lejn Malta, fosthom lejn l-Amerika ta' fuq, il-Lvant Nofsani, l-Afrika u l-Asja fost oħrajn. David Kurmi, l-kap eżekuttiv ta' KM Malta Airlines, saħaq li għal-gżira bejn l-Ewropa u l-Mediterran il-konnettività bl-ajru tibqa' essenzjali. Sostna li l-programm tas-sajf tal-linja nazzjonali tal-ajru ġie mfassal biex jissodisfa' domanda qawwija fis-swieq kollha filwaqt li appoġġja l-pożizzjoni ta' Malta bħala destinazzjoni ewlenija fil-Mediterran.